Inselmilkom. Illum it-8 ta' Diċembru niċċelebraw il-festa tal-Kunċizzjoni, it-tnissil bla teba tal-Verġini Marija Alla. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum mill-Kappella tal-Kunċizzjoni f'Ħallija, imexxi din il-Qudiesa l-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Nifirħu llum f'din il-festa solennità tal-Immakulata Kunċizzjoni illi qed niċċelebraw ukoll f'din il-kappella sabiħa iddedikata lill-Immakulata Kunċizzjoni, kappella tal-Familja Ganado u mibnija fl-1641, kappella antika, għażiża u bil-ferħ li qed niċċelebraw propju minn din il-kappella nwasslu din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla bit-tnissil bla teba tal-Verġi Mqazza Marija tħejjejta mara xirqa l-ibnek. Kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex tħarist il-lommu minn kull teba ta' dnub, għammel li aħna bit-talb tagħha naslu safi għandek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu u qallu, fejn int? U wieġbu, għax smajt ħossok fil-ġnien, u billi jien arwien, bżajt
u staħbejt. U qallu, min qallek li jien tarwin? Jaqgħu kilt mis-siġra li għedlek ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li tajtni miegħi, hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu li għamilt? U l-mara wiġbitu, is-serb daħaq bija u kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamilt hekk, int tkun l-iżjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal zaqqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. In-nissa l-mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn nisilha, u jaffiġlek rasek u inti tattandlu għarqubu. U lil-martu Adam semmija Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nannu lill-mulej għax għamel leġubijiet flimkien. Nannu lill-mulej għax għamel leġubijiet. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitlu r-rebħa l-eminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu flimkien. Nannu lill-mulej għax għamel leġubijiet. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael flimkien. Nannu lill-mulej għax għamel leġubijiet. Raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni tal-latana. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, nannu lill-mulej għax għamel leġubijiet. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Imbierek Alla u Mister Sidna Ġesu Kristu, li mlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Hekk u għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma oġob li rieda tiegħu, għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu, li bija imlina fl-għażiż tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan imfassal minn qabel. Minn min imexxi kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu, sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David u x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek.
għal dan il-klim tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha se tfisser dik it-tislima. Iżda l-anġlu għalilha tibżax Marija, għax inti se tnissel fi ħdanek u jkollok ibben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet l-anġlu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel? U ġiba l-anġlu għalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara l-qariba tiegħek Elisabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana u dan huwa s-sitt xahar għaliha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddija tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq meħdeja. Il-kelma tal-mulej. Din il-festa għażiża tal-Immakulata Konċizzjoni hija festa ta' żbuħija, festa tal-ġmiel. Alla ried li lil Marija isalva mill-bidu net tal-ħajja tagħha jeħlisha mid-dnub u għalhekk hija lina meta nħarsu lejha propju dan is-simbolu ta' ġmiel ta' żbuħija. Jien nixtieq li naħsbu ftit x'tgħidilna din il-festa tal-Immakulata Konċizzjoni għal ħajja tagħna. L-ewwel nett turina li aħna għandna infaħru u nirringrazzjaw lil Alla talli tagħna lil Marija din li hi Immakulata Konċizzjoni. Marija meħlusa mid-dnub sa mill-bidu. U nagħmlu dan bl-istess innu tarat il-ħajr ta' Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Aħna għandna ta' xiex nirringrazzjaw il-mulej li meta nħarsu lejha niftakru li aħna f'ħajjitna għandna dejjem nixxenqu lejn dak li hu sabiħ, lejn dak li huwa veru, lejn dak li huwa tajjeb, lejn dak li tassew jista' jimla il-qalb tagħna. U għalhekk aħna nfaħru lill-mulej, nirringrazzjawh u miegħu nfaħru wkoll il-Marija. Dil-festa tfakkarna kemm hu importanti li aħna ili nemmnu ikollna dejjem fuq fomna il-kliem ta' tifħir lil Marija. Meta nagħmlu hekk aħna nfaħru lil Alla u lil Marija bi kliemna qed ngħid qabel xejn, inkunu wkoll qegħdin impattu għal tant tkasbir tal-isem ta' Alla u ta' Marija. Sfortunatament Marija hija waħda mill-aktar li taqlaħħa fi kliem ħażin mill-Maltin. Hija sfortuna din. Aħna rridu llum f'din il-festa tagħha infaħruha u ikonna dejjem kliem ta' tifħir lilha. Għax nafu illi meta qed nagħmlu hekk qegħdin infaħru lil Alla għal dak li hu sabiħ, għal dak li huwa ġmiel. U nagħmlu dan ukoll bit-tpattija għal min jażel illi kasba l-isem ta' Marija u għalhekk jażel il-kruwa flok il-ġmiel, dak li jtebba, flok dak li jubla teba, dak li jfisser saħta flok dak li jġib barka. Il-festa tal-Kunċizzjoni wkoll għandha messaġġ importanti fl-istess kelma li tant għandha tifsira, kunċizzjoni. Illa li tfakkarna illi aħna niċċelebraw lil Marija mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha.
Immakolata Kunċizzjoni. I bla teba mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Fil-fatt għalhekk nagħmlu aħna il-festa illum ta' tnissil ta' Marija u 9 xhur wara 8 ta' Settembru il-festa ta' twelid tagħha. Palma nagħmlu ta' Ġesu 25 ta' Marzu it-tnissil ta' Ġesu u 9 xhur wara 25 ta' Diċembru ftit ieħor il-miliet it-twelid ta' Ġesu. Fl-istess festa tal-lum hemm din il-dikjarazzjoni ċara illi il-ħajja hija għażiża mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Aħna ma niċċelebrawx ftit ċelloli mingħajr dnub immakolati li f'mument minnhom imbagħad saru Marija, imma niċċelebraw il-Marija imnisla mingħajr dnub mill-ewwel mument tal-ħajja tagħha ġifieri mat-tnissil. U għalhekk fl-istess ċelebrazzjoni tal-lum hemm dan il-messaġġ ċar importanti wkoll għal żmienna li l-ħajja għandna nożżuha dejjem u mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. U meta inħarsu lejn din il-festa għandha servina dejjem bħala tfakkarna kontinwament kemm importanti li aħna jkollna din l-għożża tal-ħajja mill-ewwel mument tagħha. Din il-festa wkoll hija festa li tagħmlilna ħafna kuraġġ. Il għaliex aħna nħarsu lejn Marija u naraw dak li hu sabiħ u ġmiel imma nafu li fil-ħajja tagħna aħna kultant aħna lkoll mitinbin nintrigbu minn dak li hu ħażin. Ġieli mill-egoiżmu, mill-lejra, mill-mibeda, jew minn dak li weġġa l-ħaddieħor l-insulti. Dan huwa ikraħ. Imma aħna kultant jiġrilna illi fil-waqt li nixxenqu għat-tajjeb nażlu l-ħażin. U għalhekk għandna bżonn lil Marija li hi mhix biss eżempju għalina ta' dak li hu sabiħ u ġmiel imma wkoll li jgħinuna għalina biex nażlu dak li hu tajjeb. Innutaw id-differenza anke fil-qari tal-lum fil-kelma tal-Alla. Marija tgħid lill-anġlu ikun minni skont kelmtek li hu eżattament il-kontra ta' dak li qalu Adam u Eva bl-azzjonijiet tagħhom meta lil Alla qalulu ma jsirx minna skont kelmtek. Għalhekk Marija turina li t-triq li verament wassanna għal dak li hu sabiħ, għal dak li hu ġmiel u tgħinna nelbu il-ħażin fil-ħajja hija meta aħna nfittxu bħala li nagħmlu r-rieda tal-Alla f'ħajjitna. U jitgħinna f'dan. Tamlilna l-kuraġġ fil-ħajja tagħna. Tgħinna biex aħna nqumu anki minn dak li hu ħażin. Il għaliex f'ħajjitna jiġri kultant li aħna nażlu dak li hu ħażin imma jitgħinna biex aħna qatt ma nieqfu hemmhekk, imma dejjem inqumu għal ħajja ġdida. U għalhekk li nkomplu f'ħajjitna nażlu l-ġmiel mhux il-kruha, nażlu l-ħajja tal-Alla, tal-grazzja tal-Alla u mhux id-dnub. Hija dik l-omm li takkumpanjana f'dan u tagħmlilna l-kuraġġ f'dan. U għalhekk hija dik l-omm li tant neħtieġu fil-ħajja tagħna. Nitolbu għallum din il-festa għażiża tal-Immakolata Kunċizzjoni l-Marija biex tkompli tkun għalina dan il-sinjal sabiħ tal-ġmiel ta' sbuħija li Alla sejħinna għalih. Tgħinna biex aħna dejjem ikonna anki kliem ta' tifħir lilha biex bħala anki nożżu il-ħajja u biex fil-mixja tagħna qalb id-diffikultajiet u anki iżbalji u difetti tagħna aħna nqumu minn dawn biex f'ħajjitna dejjem nażlu dak li hu sabiħ mhux dak li hu ikraħ
il-grazzja ta' Alla mhux dak li wassalna għal ħażin. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek kejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għamel li Marija tkun għalina dejjem sinjal ta' dak li hu sabiħ, ta' dak li hu ġmiel u dejjem nażlu dak li trid inti nitolbu. Nitolbuk għal-morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm dawk li huma f'Malta kif ukoll dawk li għaddin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex inti tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mard tagħhom. Nitolbu. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Tolbu għal min illum qed jiċċelebra l-anniversarju ta' żwieġ, tolbok mulej biex tbierek lilhom il-familji tagħhom tgħinhom biex jgħixu dejjem fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti tilqaħħom u tagħti fil-ħajja ta' dejjem u tilqaħħom u tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox.
Il-qamulej il-vittma tas salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità ta' tnissil bla teba tal-Verġin Mqazza Marija biex kif lila tajt tal-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub, hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull ħtija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Int ħarist il-Verġin Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. Bekk ħejjejta bħala xirqa għal ibnek u fiha urejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu kollha żbuħija bla ebda tikmixa jew teba. Hi bħala il-Verġin l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek il-ħaruf bla teba li ħassar ħtijietna. U inti ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u fferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 milli Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bi glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet. Impierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sienata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la daħannix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tqarbina mqazza li għamilna tfejjaq fina l-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna b'għaġeb kbir ħarist il-Verġi Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba' bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar tal-Quddiesa tajjeb li niftakru f'dik it-talba sabiħa u ngħiduha spiss tant adattata għal-festa tal-lum u Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba' għaqnanna l-grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum minn din il-kappella dedikata lil Madonna tal-Kunċizzjoni li tinsab fil-limiti ta' Ħallija fiż-żona magħrufa bħala Tabrankat. Il-kappella tagħmel parti minn residenza privata u bniet fl-1641 minn żewġ saċerdoti mill-Gargur wara li kienu bnew dar għan-neputija tagħhom li kienet iżżewġet raġel minn Ħallija. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Flimkien ejjew inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.